Il-goalkeeper tan-Nadur Youngsters Steve Sultana kien ġie offrut impjieg mal-Gvern jekk huwa jħalli lill-avversarji jiskorjaw biex Qala Saints jirbħu l-kampjonat. Quddiem il-maġistrat Jan Paul Grek komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Manuel Xerri ta' 31 sena u Leonard Camilleri ta' 39 sena, it-tnejn mix-xewkija. L-inċident huwa relatat ma' logħba futbol fawdex bejn Nadur Youngsters FC u Qala Saints f'Marzu li għadda. L-ispettur Borġ kien qal li mill-investigazzjonijiet ir-riżulta li l-plejer tal-Qala Saints Manuel Xerri uża lill-plejer tan-Nadur Leonard Camilleri biex javviċina lill-goalkeeper tat-tim tiegħu Steve Sultana bil-għan li jgħin lit-tim tal-Qala jirbaħ il-logħba kruċjali permezz ta' tixħim. Camilleri kien jilgħab man-Nadur u kien ħabib ta' Sultana. Sultana bl-ebda mod ma rid li jsir dan u għamel rapport lill president ta' Nadur Youngsters Qala Saints dwar l-offerta li kellu. Fil-qorti tgħawdex l-avukat Qala Saints fisser kif kien iffaċċja lil Leonard Camilleri dwar dan kollu u rrekordja dak kollu li qallu dwar dan il-każ. Dan apparti li sar rapport lill-Pulizija. Sultana qallu li kien ġie avviċinat minn Leonard Camilleri li kien reserve goalkeeper tan-Nadur u dan qallu li jekk iħalli lil Qala jirbħu l-kampjonat għandu ġob mal-Gvern. Saħsitra kien taħ id-dettalji fejn kellu jkun ix-xogħol. Said qal li dak iż-żmien Nadur u Qala kienu ras imbras fil-kampjonat u wara li qallu dan kollu, ix-xhud beda jaħseb kif ser jagħmel fuq din l-affari li ma rridx iħalliha torqod. Fit-12 ta' Marzu bagħat messaġġ lil Leonard Camilleri li kien jgħid proset għalik. Minn hemm il-qudiem Qala Saints qal li rċieva numru kbir ta' telefonati minn Camilleri f'kull ħin sa anke fis-sija ta' filgħodu. Wara xi jiem batlu diversi messaġġi biex ikellmu imma x-xut baqa' ma weġbux. Eventwalment kienu ltaqgħu u Camilleri kien qallu li kien avviċinah Manuel Tapulla u li Said ma kienx jaf minnu u kien qallu kif avviċinaw lill-goalkeeper tan-Nadur biex jagħtuh xogħol mal-Gvern jekk il-Qala jirbħu l-kampjonat. Dan id-diskors kollu qalulu Manuel Xerri bl-avukat jirrekordjah u għadda kopja tar-recording lill-MFA u lill-Pulizija. Dan il-każ ser ikompli fl-10 ta' Marzu f'nofsinhar.